Daħlu madwar 100 talba l-informazzjoni minn persuni li bbeżaw li se jibqgħu tafuhom senduqhom minħabba titjiriet ikkanċellati f'pajjiżi fil-Lvant Nofsani. Id-direttur tal-informazzjoni fl-MCCAA, Oded Vella, spjegat li wħud minn dawk li avviċinawhom kellhom titjiriet skedati fil-viċin għal pajjiżi fil-Lvant Nofsani. Hawnhekk wieħed għandu dritt għal rifużjoni tal-biljett tal-ajru li jkun ħallas u kif ukoll jekk jinstab barra minn Malta ikollu dritt ukoll għal kura u assistenza min-naħa tal-linja tal-ajru sakemm finalment jerġa' lura f'pajjiżu. Żiedet li kontrarju għal meta l-linja tal-ajru tħassar it-titjira hi ma jingħatax kumpens addizzjonali tal-inkonvenjent li sofra l-klijent. Spjegat ukoll id-drittijiet tal-konsumaturi li jħallsu għal pakketti ta' vjaġġar mixtrija minn aġenziji tal-vjaġġar lokali. Dak imbagħad hemm regolamenti tal-pakketti tal-vjaġġar li speċifikament jagħtu dritt lil dawn il-konsumaturi li jekk il-vjaġġ tagħhom għad-destinazzjoni jew ikollhom it-titjira tagħhom ikkanċellata u ma jistgħux jaslu fid-destinazzjoni tagħhom jew inkella id-destinazzjoni fejn sejrin hemm problemi li jista' jaffettwa l-andament tal-vjaġġ tagħhom, dawk għandhom id-dritt li jikkanċellaw il-pakkett ta' vjaġġ mingħajr ma jeħlu dik li la termination fee. Enfasizzat li fil-waqt li wieħed jista' jażel li jipposponi l-vjaġġ jew jieħu nota ta' kreditu, il-liġi tagħti dritt lill konsumatur li jieħu flus lura. Staqsewna wkoll min ħajsifer pereżempju s-sajf li ġej jew iktar tard din is-sena. F'dak il-każ il-parir tagħna kien stennew ħanaraw x'ħajjiġri. Inti ma tistax minn issa tikkanċella pakkett ta' vjaġġ li ħajsir f'Awwissu li ġej pereżempju jew f'Ġunju. Jekk ħadd hekk ħatitlef id-depożitu li inti ħallast jew ħateħel termination fee. Sostiet li l-konsumatur għandu jieħu azzjoni la darba tasal il-vaganza u s-sitwazzjoni tal-gwerra fl-Iran tibqa' kif inhi. U anke min għandu jagħmel xi pagamenti bħala parti mill-kuntratt ta' dan il-pakkett ta' vjaġġ, il-parir tagħna hu li jagħmel dawk il-pagamenti għax jekk ma jagħmilx hekk ikun qed jikser il-kuntratt li jkollu mal-Aġenzija tal-Ivvjaġġar li dan jista' jwassal imbagħad li wieħed jitlef ukoll id-depożitu li jkun diġà ħallas. Spjegat ukoll li mhux kull polzi tal-assigurazzjoni tkopri ċirkostanzi straordinarji bħal dawn. Kenna każ partikolari fejn konsumatur kellu vjaġġ ibbukjat pereżempju għal Thailand jew għal Vjetnam u dan kellu kellu titjira għal pajjiż Ewropew. Min din it-titjira mbagħad kellu jsifer għal pajjiż fejn kellu jżur. Il-problema kienet li hu xtara titjiri differenti. Min għandu bżonn l-għajnuna tal-MCCAA mħeġġeġ iċempel fuq 8007 4400.